Dak li kien il-Minority Leader tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali tal-Imqabba rreżenja minħabba ntħil tal-Lewis Gallia. One News jinsab f'pożizzjoni li żvela li Jonathan Dingley ma felaħx iżjed tal-intħil tas-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista tas-sebgħinijiet u tmeninijiet. Sorsi qrib id-Dar Ċentrali qalulna li fil-laqgħa is-Sibt Jonathan Dingley kellu ma' Segretarju Ġenerali attwali Michael Piccinino. Dingley qallu li l-intħil ta' Lewis Gallia ddejqu mhux ftit, tant li waslu biex jirriżenja mill-partit u ma jibqax jirrappreżenta lil partit ta' Bernard Gregg fil-Kunsill Lokali. Fil-fatt mill-jum ta' Tnejn, Dingley sar kunsiller indipendenti u m'għadux membru fil-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista fl-Imqabba. Lewis Gallia huwa wieħed mill-figuri li reġa' s-saħħa minn mindu sar kap Bernard Gregg. Nies bħalu oħrajn antiki tifasslu l-istrateġija li mbagħad qed ikollu jaddotta il-kap Bernard Gregg. Kif kien żvela aktar qabel One News in-numru wieħed tal-establishment Richard Kakija Karwana ta' żmien Eddie Fenakadami u Lawrence Gonzi għadu jiddetta fil-Partit Nazzjonalista, dak li dejjem kien magħruf bħala li kellu l-aħħar kelma fil-Partit Nazzjonalista anki jgħaddi l-messaġġi by proxy jew jiltaqa' ma' Ray Bezzina, dak li jmexxu l-uffiċċju tal-kap Bernard Gregg. Intant, tantu veru li Lewis Gallia ikun attiv ferm fil-partit ta' Bernard Gregg li anke timur laqgħat importanti ħafna fosthom waħda li saret fil-Gażin Nazzjonalista tal-Imqabba li għalija attendew numru ta' deputati nazzjonalisti fosthom Herman Schiavone u Tony Bezzina. Lewis Gallia anke tkellem fil-laqgħa dwar il-kandidati nazzjonalisti fuq il-5 distrett tal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jonathan Dingley ħabbar ir-riżenja tiegħu il-ħadd filgħodu fuq il-profil tiegħu fuq Facebook. F'kitba li fija esprima l-weġġat tiegħu, Dingley qal li ilu xhur jistenna l-bidla fil-Partit Nazzjonalista iżda din qatt ma seħħet u qatt mu se sseħħ jew għadha l-bogħod. Fil-kitba tiegħu fil-jiem li l-Partit Nazzjonalista jimbotta kampanja ta' suppost bidla, Dingley fisser kif fil-Partit ta' Bernard Gregg għad hemm min qed jibqa' jiddetta.